Malta u Għawdex jiddependu minna. Minna l-koll flimkien se nifdu lil dan il-pajjiż, flimkien se nibnu Malta normali, inġibu lura l-integrità, l-ekonomija ta' eccellenza, ambjent b'saħħtu, pagi u opportunitajiet b'saħħithom, speċjalment taż-żgħażagħ, flimkien futur sabiħ, b'saħħtu, nadif u ħajja aħjar għalik u għall-eżiż tiegħek. Messaġġ b'saħħtu li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta l-ħadd indirizza l-protesta nazzjonali li saret quddiem Kastilja sabiex il-poplu Malti jingħata lura l-400 miljun euro li nstera fid-dil ta' 3 sparijiet. Bernard Gregg qal li l-Qorti tal-Appell stess qalet li fid-dil ta' 3 sparijiet ġie l-ewwel l-interess tal-investitur u mhux tal-poplu Malti fejn kien hemm frodi, kollużjoni, kompliċità. Qatt smajtu għall-kelma kompliċità f'xi ħaġa sabiħa? Dik hija il-verità. Illi Robert Abela u sħabu il-qorti għaltilhom li jintkom kontu kompliċi fil-frodi, fis-serqa tal-istarijiet. Saħaq li l-Kummissarju tal-Pulizija qed jibqa' idejh marbuta u l-Avukat Ġenerali ma tidher imkien fejn apparti dawn hemm bosta atturi prinċipali f'dan id-dil skandaluż fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn u l-Prim Ministru Robert Abela li kellu patt imxajtan ma' Muscat. Tawhom aktar minn 400 miljun. L-ewwel ma qalu xejn għal diversi xhur għax ħasbu li jekk ma jippruvawx imeruna il-messaġġ mhux se jasal. Imma l-verità tasal. Il-verità tasal waħedha għax il-verità tirbaħ. Jista' jkun li d-dumma tirbaħ, imma il-verità tirbaħ. Fakkar kif meta l-Partit Nazzjonalista kien għamel protest ġudizzjarju, il-Gvern kompla jagħtihom iktar flus wara l-2021. Ħallelin! Intom ħatja li sraqtu lil poplu Malti u Għawċi. Sraqtu lil pazjent, sraqtu lil marit, sraqtu lil vulnerabbli. Kif tistgħu tisirqu lil vulnerabbli? Bernard Gregg qal li l-Awditur Ġenerali stess qal li minn barra l-400 miljun euro il-ħaddiema ħadu flus apparti u allura dan juri b'mod ċar li l-400 miljun euro ma jinkludux il-pagi tal-ħaddiema. Li kieku ma saritx il-kawża li bija ġew lura l-isptarijiet, li bija Adrian u l-Partit Nazzjonalista ġab lura l-isptarijiet, kieku ma dawk l-400 miljun għadhom jiżdiedu għax il-ħadma kienet ta' biljuni ta' euro, ta' eluf kbar ta' miljuni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li l-qorti qalet ukoll li l-Gvern, l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat naqsu minn dmirhom lejn il-pajjiż. Saħaq li b'dawn il-flejjes kollha seta' sar iktar investiment fosthom fis-settur tas-saħħa u anke fl-ekonomija ta' pajjiżna. Dan kif meta l-Gvern seraq lin-nies seraqhom ukoll minn servizz tas-saħħa ta' kwalità, minn kura u servizz li jixirqilhom. Bernard Gregg sostna li Abela ma jridx jiftaħ kawża kontra Vitis u Stewart għax jaf li huwa kompliċi f'dan id-dil. Kien hawn fejn appella lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu azzjoni minnu fih. Kummissarju, għandek 3 ijiem. Jekk fit 3 ijiem m'intix se tieħu azzjoni ċara, aħna se nerġgħu immorru il-qorti. La ma tridx tagħmel xogħolok int, nerġgħu nagħmlu xogħolna aħna. Marija Francaranza, Annet News.